L-ebda taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li taqla minn fuq il-part-time jew l-overtime. Dan u ħafna aktar proposti b'aġenda ċara, tim preparat u pjan konkret. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch f'attività politika tal-ħadd organizzata fl-Imdina e kif kompla jwassal il-viżjoni u l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Intant mistoqsi dwar kif il-mexxej laborista Robert Abela daħħal il-pajjiż f'atmosfera ta' elezzjoni ġenerali u bħal donnu qiegħed ifittex skuża fuq ix-xitfa lil pajjiż f'kampanji elettorali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch saħaq illi dan huwa nuqqas serju min-naħa tal-Prim Ministru illi jilab bid-data tal-elezzjoni għall-interessi partiġjani tiegħu biex jipprova jsalvaw tant illi daħħal lil pajjiż f'atmosfera ta' elezzjoni ġenerali. Jiena iħabbara meta jrid, il-prerogattiva hija fideh, jekk ħabbarix il-ġimgħa d-dieħla, jekk ħabbarix sena oħra, jien determinat flimkien magħkom li nidħlu għalija u żgur kapaċi nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Jien determinat li ma nidħolx għalija biex innaqsu d-distak, għaliex għalija naqsu d-distak mhuwiex biżżejjed mhux għalija imma l-poplu Malti wawċi. Alex Borch kompla jinsisti li l-Labor ma żammx kelmtu u jgħid mal-1000 proposta u wettaq ħafna inqas milli qal li wettaq. Dan fost wedi firħa bħal trakka dilettanti tal-motorsport u l-villaġġ tal-Karnival. Intant mistoqsi dwar jekk Robert Abela se jaħlux biex tiġi diskussa l-kariga ta' Awditur Ġenerali ġdid, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-prijoritajiet ta' Robert Abela mhumiex il-Malti u l-Awċi imma kif ħajsalva ġildu billi jigranfa mas-siġġu tal-poter. Alex Borch tkellem ukoll dwar kif ħafna żgħażagħ qed isibuha diffiċli biex jaraw fejn u kif ser ikollhom saqaf fuq rashom fil-futur. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq illi Partit Nazzjonalista fil-Gvern jara li skemi preżenti jitwettqu u jitħaddmu flimkien ma' skemi oħra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid illi l-iskemi li ser jipproponi ser ikunu skemi li l-benefiċċju tagħhom igawdih iż-żgħir u minnu tassew fil-bżonn, skemi fejn il-benefiċċju ma jkunx ta' 30% biss, iżda sostanzjaljament akbar u ħafna aktar ġust. Jidher biċ-ċar illi din l-iskema iktar rat l-interess ta' miħħa jiżviluppa ta' kif isir iktar sinjur milli l-interess ta' min verament jiġi biex jixtri l-ewwel post tiegħu aktar affordabbli. U hemmhekk ħataraw id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Mhux ovvja li rrid illi jkun hawn iktar postijiet affordabbli f'pajjiżna, però meta noħroġ skemi bħal dawn nara l-ewwel interess tal-batut ta' min irid isib l-opportunità li jsir sit ta' daru qabel dak li jrid jiżviluppa. Għaliex dak huwa il-partit li jkollu għal qalbu lil Maltin u l-Lawċin kollha. Dwar l-olli tal-ħajja, Alex Borch fakkar fil-proposti li diġa ħabbar fosthom iċ-Child Trust Fund ta' 5,000 euro għal kull tarbija biex jagħti pedament finanzjarju għal futur ta' tfal, studji biex tiġi implementata il-4-day week biex tgħin fil-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja, l-eliminazzjoni tat-taxxa minn fuq iż-żieda għall-olli tal-ħajja. Alex Borch propona wkoll illi fuq l-ewwel 10,000 euro li taqla minn fuq il-part-time jew l-overtime ma titħallas taxxa. Rigward is-sitwazzjoni internazzjonali, Alex Borch ta' garanzija politika lil familji u lin negozji u qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma jħallix din il-kriżi internazzjonali tinbidel fi kriżi ta' kontijiet fi djar Maltin u li l-prezzijiet jibqgħu fejn huma u mhux ser jolew. Finalment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sostna li l-pjan diġà beda u diġà ħarġu diversi proposti, kollox mibni fuq dak illi għandu bżonn il-poplu għal Malta illi terġa' temmen fi anfisa. Aħna determinati li nerġgħu nkunu dak il-partit li jerġa' jqajjem l-ekonomija ta' pajjiżna, li jerġa' jsaħħaħ l-ambizzjonijiet taż-żgħażagħ, tal-familji, tal-anzjani tagħna, tal-ħaddiema, tan-negozji tagħna, ta' kulħadd, tal-Maltin u l-Lawċin kollha. Ejjew flimkien magħna f'din il-mixja, f'dal kapitlu sabiħ li ġej għal pajjiżna. Għalhekk ħbieb, dan hu l-mument tagħna kollha, tal-Maltin u l-Lawċin kollha. Inċint, laburist nazzjonalist, aqbes magħna f'dal kapitlu, ħanibnu Malta u għawdex sabiħa, ħanibnu nazzjon b'saħħtu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq illi tiġi meta tiġi l-elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista jinsab lest sabiex jagħti direzzjoni ġdida.